Il-Kunsill Lokali tal-Gżira bl-appoġġ tal-Kunsilieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista beda proċess fil-qorti biex iwaqqaf lill-Awtorità tal-Artijiet milli tbiddel partijiet mill-uniku ġnien pubbliku fil-lokalità f'pompa tal-petrol. Il-Gvern irid li l-pompa tal-petrol li s'issa qiegħda fuq in-naħa ta' barra tal-ġnien tieħu aktar minn 900 metru kwadru mill-istess żona li meqjusa bħala l-uniku pulmun pubbliku fil-Gżira u li ppjanat li jkun imsebbaħ. Fl-aħħar snin il-Kunsilieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista fil-Gżira kienu parti importanti mill-mod kif il-Kunsill amministra dan il-ġnien għal aktar minn 20 sena. U għalhekk anke huma qed jopponu l-mod kif il-Gvern irid li medda ta' aktar minn 900 metru kwadru ta' art ma tibqax parti mill-ġnien. Fil-qorti l-Kunsill Lokali qed jargumenta li qed jinkisirlu d-dritt tiegħu bħala kerrej biex jamministra l-art pubblika għad-gawdija tal-pubbliku. Dan wara li fallew diversi tentattivi biex il-permessi ta' żvilupp ikunu miċħuda. Il-Kunsill Lokali qed itenni li l-Gvern mhux itih ċans isemma leħnu dwar il-kwistjoni fil-waqt li jħoss li l-Awtorità tal-Artijiet ma mxietx b'governanza tajba meta ma tatx raġuni għaliex ħadet din id-deċiżjoni u anke li ħarbet minn responsabbiltà fl-amministrazzjoni ta' proprjetà pubblika skont l-aħjar interess pubbliku.